Sa ftit żmien ilu x-xogħol tar-raba kien jibes ħafna, mhux għax illum il-ġurnata m'għadux, iżda anke minn dak li rrakkuntawna n-nanniet, nindunaw li qabel kien ħafna iżjed, speċjalment għal dawk il-familji li għexin tagħhom jiġi biss, propju mexxejjex u l-frott tal-liqi tagħhom. Iżda l-bidwi jkompli jitfgħu jixteret iż-żerrija li mhux dejjem tmur fl-istess post, daqqa tmur fuq art tajba, u daqqa tmur qalb il-ġebel u x-xewk. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dakinhar Ġesu ħareġ mid-dar, mar f'xatt il-baħar u qgħad bil-qiegħda hemm. U nġabru madwaru folol kbar ta' nies li kellu jitla fuq dgħajsa u jinżel bil-qiegħda fiha. In-nies qagħdu l-kol wieqfa fuq ix-xatt u beda jkellimhom fuq bosta ħwejjeġ bil-parabboli. U qalilhom: darba wieħed bidwi ħareġ jiżra. U għaw jiżra xi żerrijat waqgħu mal-mogħdija, ġew la safar u naqruhom kollha. Oħrajn waqgħu fart kollha blat fejn ma kienx hemm ħamrija u malajr nibtu għax il-ħamrija ma kienx fonda, iżda mbattelet ix-xemx u nħarqu u nixfu għax ma kellhomx xeruq. Oħrajn waqgħu qalb ix-xewk, u x-xewk kiber magħhom u ħonoqhom. Imma oħrajn waqgħu far tajba u għamlu l-frott minn 100, minn 60 u minn 30. Min għandu widnejn ħajisma'. Il-kelma tal-mulej, tifkir lilek Kristu. Xi kultant nisimgħu kliem tqil bħas-Sadna Talla li din Ġesu prova jispjega billi ġab l-eżempju taż-żerriegħa. Iżda x'nifhmu b'Sadna Talla? Daqsxejn tqila din, le? X'nifhmu b'Sadna Talla? Jekk inħarsu lejn it-Testament il-qadim, is-Sadna Talla kienet tfisser realtà ideali li fiha l-bniedem ikollu dak kollu li jixtieq. L-aqwa fuq kollox hija l-kuntentizza u l-paċi tal-qalb, xi ħaġa li hija frott tal-preżenza tal-Alla fost il-poplu tiegħu. Aktar tard fit-Testament il-ġdid Ġesu jiddikjara li s-Sadna Talla waslet bil-preżenza tiegħu fost il-bnedmin. U allura jsejjaħ għall-konverżjoni. Dak ifisser li s-Sadna Talla hija l-preżenza tal-Alla fil-qalb tal-bniedem. Meta l-bniedem jaċċetta l-preżenza ta' Ġesu f'ħajtu, allura se jkollu l-aqwa ħaġa li hu jista' jixtieq, il-kuntentizza u l-paċi tal-qalb. Imma għalfejn iż-żerriegħat kultant tmur fuq art tajba u kultant tmur fuq art ħażina? Dak huma ċirkostanzi tal-ħajja, ġifieri jekk inti tosserva bniedem bidwi li qed jiżra sewwa tinduna li anke fiżikament iż-żerriegħa se ssib ċirkostanzi li xi drabi jkunu favorevoli għalija biex tikber u timmatura tagħmel il-frott u ċirkostanzi oħrajn fejn dan mhux se tagħmlu ma ssibhomx. Fejn jidħol ovvjament il-żerriegħa tal-kelma ta' Alla, l-istess disponibilità jew nuqqas ta' disponibilità min-naħa tal-bniedem li jkun qed jilqagħha jew inkella qed jirrifjuta. Ġifieri għalhekk aħna naraw li Ġesu juża din it-tixbieħa. Jiġifieri jiddependi minna kemm aħna lesti nagħtu każ dak li qed jgħidilna. Fil-fatt hekk li jiddependi ħafna minn kif il-bniedem l-ewwel qed jisma' il-kelma. Dan ifisser li ma rridx ikun biss smigħ fiżiku ma qed nitkellmu fuq is-smigħ bibliku li huwa smigħ tal-qalb, smigħ ubbedjenti li wieħed jiġifieri japproċċja jersaq lejn il-kelma b'disponibilità li jagħmel dak li hija qed titlob minnu. Okej, ma nistgħu nitkellmu fuq is-salvazzjoni, fuq kemm Alla jħobbna, fuq x'għamel Ġesu għalina, imma x'iżjed, x'ridu nagħmlu aħna? Naħseb li ma rridu nagħmlu xejn prattikament, jiġifieri pjuttost bil-maqlub il-salvazzjoni għall-Kristjaneżmu ġejja biss minn Alla. Huwa Ġesu li isalva l-bniedem fuq is-salib, appuntu bil-passjoni l-mewt u l-qawmin tiegħu, il-kerigma, dik li hija l-aħbar it-tajba għalina, tgħidilna ċaru tont li kull ma jrid jagħmel il-bniedem huwa li jilqa' dan il-fatt, li jilqa' din is-salvazzjoni li Ġesu ġabilna b'xejn fil-ħajja tiegħu u li jikkopera magħha, jikkopera appuntu ma' din il-grazzja kif iżejħula aħna billi jgħix skont il-Vanġelu. Imma kif se nkun naf eżattament li dik il-kelma Talla u li qed ħalli effett fuqi u fuq dawk ta' madwari? Jiena naħseb illi appuntu mill-frott. Meta l-bniedem jibda jesperimenta f'ħajtu ċentrat tranquillità. Mhux nuqqas ta' problemi, maħniex qed nitkellmu ġifieri fuq nuqqas ta' problemi għaliex id-dinja minnha nfisha se toffrilek varjetà ta' esperjenzi. Imma fihom infushom dawn l-esperjenzi għan-nisrani jistgħu jkunu opportunità biex jimxi l-qoddim fil-ħajja tal-fidi. U allura il-frott x'inhu?
Il-frott huwa appuntu din il-paċi tal-qalb li ġejja mill-fatt li hemm din il-preżenza ta' ħaj ta' Alla fil-qalb tal-bniedem illi tagħti dak li l-bniedem ma jista' jġib minn ebda post ieħor. U jien, min jif dan kollu? Forsi xkultan nibqgħu ma nifmux, jew ma nkunx jridu nifmu, għal xi ħaġa jew oħra. Forsi xkultan ma naħsbux, jew nfittxu, jew almenu lanqas biss nippruvaw nfittxu. Iżda jekk inħarsu sew madwarna, niskopru ħafna affarijiet sbieħ li ħallu kemm effett pożittiv fuq il-ħajja tagħna u kemm f'dawk ta' madwarna.